Dan il-programm huwa mwassal lilkom minn Revlon. Madwari nara ħafna nies, piżejjed, u nibda ngħid bejni u bejn ruħi għalfejn dawn in-nies ma jbidlux l-istil tal-ħajja tagħhom. Imma kemm hu faċli għal persuna li għandha piżejjed li verament tibda tagħmel xi ħaġa. U żgur anzi fil-fatt inna nsostnu għal tul ta' żmien biex persuna kemm jista' jkun tbiddel il-lifestyle tagħha u l-biċċa importanti tagħha hija l-lifestyle. Wieħed ma jistax jipprova jikkombatti l-obeżità billi biss ibiddel id-dieta tiegħu jew l-eżerċizzju biss. Importanti li l-lifestyle tkun qiegħda hemmhekk. U l-lifestyle tfisser li wieħed tajjeb ukoll jagħti każ xi jiekol, wieħed jagħmel l-eżerċizzju fiżiku, il-konsum ta' alkoħol u ħafna affarijiet oħra li ovvjament jikkontribwixxu għal piżejjed fil-bniedem. L-obeżità saret problema nazzjonali. Nafu biżżejjed xtejt l-istatistika fejn il-Maltin jiklassifikaw fl-ewwel post fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Iżda jekk nittrattaw is-suġġett mill-lat ta' saħħa, naraw kemm l-obeżità iġġor magħha riski inkwetanti. Ir-riski huma ħafna. Fil-fatt meta wieħed jaqra fuq l-obeżità, il-lista ta' riski hija kbira ta' fosthom l-iktar li nkunu nafu huma kundizzjonijiet mediċi bħal diabete, mart tal-qalb, ta' pressjoni dak huma l-iktar tlieta illi huma konnessi mal-obeżità. Imma jekk wieħed persuna ma jkollux minn dawn il-kundizzjonijiet, ħafna drabi wieħed irid iqis ukoll illi l-obeżità taffettwa wkoll l-istruttura tal-ġisem għax il-pis qed jaffettwa l-għadam, ta' jiġifieri importanti li dik irid tqisha, jaffettwaw ukoll fl-affarijiet ta' kuljum ta' anke jiġi li jkollna nies ta' li jkollhom problema wkoll biex jagħmlu lazz, pereżempju ta' u affarijiet oħra. Ġifieri wieħed irid iqis ta' li il-riski ta' tagħhom jistgħu jkunu kemm mediċi kif ukoll u anki soċjali. Biex wieħed jikkalkula jekk għandux il-pis adattat, wieħed jista' juża formula sempliċi, dik magħrufa bħala l-BMI, l-indiċi li jqabbel il-pis mat-tul tal-persuna. Imma l-BMI huwa indikazzjoni ta' min jimxi fuqha? Liema riżultati huma l-aktar inkwetanti? Mela, il-BMI li huwa il-Body Mass Index huwa mezz biex aħna nkunu nistgħu nkejlu u nqabblu persuna ma' persuna oħra. Body Mass Index eżattament huwa il-pis ta' persuna in kilos tajjeb u tiddividi ħal darbtejn mat-tul tiegħu. Bekk ikollna indiċi aħna kif il-persuna tiġi xi kategorizzata bħala overweight, tiġi xi kategorizzata bħala obeża u hemm ukoll gradi differenti tal-obeżità. Tajjeb fil-fatt ġieli jitilgħu tajjeb nies li jkunu over 150 kilos dan il-BMI jkun l-iktar wieħed għoli tajjeb minnhom. Issa ir-reliability tal-riżultat tajjeb jiddependi ħafna kif wieħed jagħmlu klinikament. Tajjeb jiġifieri aħna qed ngħidu li l-BMI dan il-Body Mass Index meta joħroġ numru joħroġ bej 20 u 24.9 fejn huwa ir-range normali. Tajjeb jekk wieħed ikun obiż tajjeb u dan għandu BMI ta' 40, aħna mhux se nippretendu klinikament illi dan jaqbad u jonqos mill-pis u jiġi 20 u 25. Tajjeb jiġifieri importanti li wieħed jara tef ma' kuntest qed juża dan il-Body Mass Index. Imma huwa mezz tajjeb ukoll kif ukoll anke fir-riċerka tajjeb pereżempju illi wieħed jara u jista' jikkategorizza il-popolazzjoni ġenerali f'gradi differenti ta' jekk hux overweight, obese, etc. etc. Il-problema tal-obeżità m'għandix tibqa' biss problema għal min għandu l-pis żejjed. Din hija problema li tista' tolqot lil kulħadd. Mela l-awtorità għandha policies, għandha guidelines biex kemm jista' jkun tara kif ħadd tipprova tnaqqas ir-rata tal-obeżità.
dawn il-guidelines u l-policies qegħdin hemmhekk biex ovvjament jaraw kif ħajjejnu lill-pubbliku biex ċertu miżuri biex wieħed ikun jista' jonqos mill-peace isiru. Dawn fosthom hemm miżuri kif wieħed pereżempju jekk wieħed irid iżid l-eżerċizzju fiżiku, il-gvern kemm jista' jkun jipprova jagħmel ambjent fejn wieħed jista' jagħmel iktar eżerċizzju fiżiku. Jekk aħna qed nippruvaw inġelu n-nies ta' li jażlu ikel li huwa aktar tajjeb għas-saħħa tagħhom, ovvjament dawn ikunu aktar available. Ġifieri importanti li l-awtorità u l-pubbliku li qed jiġri kemm jista' jkun jgħinu lil xulxin u kif ukoll importanti li l-pubbliku kemm jista' jkun jisma' tajjeb minn guidelines li l-kliniċi tajjeb kemm l-awtorità jagħmlu biex kemm jista' jkun din l-obeżità nipprevenuha qabel ma fil-fatt isseħħ. Tikka aktar dwar saħħtek. It-zokkor għoli fid-demm huwa l-kawża prinċipali tad-dijabete. Dan iseħħ meta l-ġisem ma jkunx qed jipproduċi biżżejjed insulina li ġorr it-zokkor mid-demm għaċ-ċelloli. Jekk it-tabib irrimarkalek li għandek livell għoli ta' zokkor fid-demm, importanti li tibda tieħu ħsieb ħalli dan il-livell ikun ikkontrollat. It-tilqima tal-insulina tgħin biex dan il-livell ikun ikkontrollat, però din tingħata biss wara parir mit-tabib. It-tabib jindika wkoll l-ammont, il-ħin u l-frekwenza ta' meta din għandha tingħata. L-eżerċizzju fiżiku regolari jgħin biex il-produzzjoni tal-insulina tkun aktar normali, kif ukoll jaġġel il-proċess biex il-muskoli jassorbu t-zokkor. Li wieħed jixrob l-ilma b'mod regolari matul il-ġurnata ukoll jgħin biex jiġi kkontrollat il-livell ta' zokkor fid-demm. Li nikkontrollaw l-istress ukoll huwa importanti. L-istress jitfa' fil-ġisem ormoni li jollu l-livell ta' zokkor fid-demm. Importanti li ndaħlu l-fibra fid-dieta tagħna. Il-fibra wkoll tikkontrolla l-ammont ta' zokkor fid-demm. Tikka aktar dwar saħħtek għada. Dan il-programm ġie mwassal lilkom minn Revlon.